Iktar prospetti ta' impjiegi ġodda f'Għawdex fid-dawl li iktar kumpaniji qed jażlu li jinvestu. Il-kumpanija Keen li tispeċjalizza fil-qasam tar-reklamar u l-informatika ħabbret li se tinvesti mal-250,000 f'bini ġdid fix-Xewkija. Id-direttur tal-kumpanija, John Falzon, qal li l-għan ta' dan l-investiment huwa biex il-kumpanija tikber u timpjega iktar ħaddiema ma' 12 li diġà għandha. U fil-viċin għedin nammiraw nħadmu aktar minn 40 ruħ. Fil-stabilment ġdid li ħajkun ix-Xewkija, diżenjajni ħadd apposta biex ikunu aktar komdi jaħdmu ħaddiema tagħna. Anke d-ditta Mejla & Associates li tispeċjalizza fil-qasam tal-accounts għandha lan li tkabbar l-operat tagħha. Bħalissa din il-kumpanija timpjega madwar 9 ħaddiema, iżda il-manager Malcolm Mejla qal li ħsieb u li l-kumpanija timpjega aktar ħaddiema Ċina. Qed inħarsu biex inkomplu nkabru l-biżniss tagħna, nfittxu klijenti, qed insegwu b'interess l-istrateġija tal-Gvern biex jattira businesses lejn Għawdex biex bekk nkunu kapaċi nikbru u nħadmu aktar gradwati Għawġin ġra Għawdex stess. Il-Ministru Anton Refolo żar dawn il-kumpaniji f'ġimgħa fejn ħarġet l-aħbar li n-numru ta' Ċin jirreġistraw għax-xogħol naqas b'14% f'sentejn. Fakkar kif apparti dawn il-kumpaniji, hemm il-kumpanija Arestu li fetħet suq ġdid f'Għawdex u bekk żdied aktar xogħol f'Għawdex għall-Ċina. Is-sena l-oħra kellek mhux inqas minn madwar 800 ġob fis-settur privat. U naħseb din hija l-ekonomija għall-Gżira Awċija li tagħmel is-sens fejn inti għandek jobs fil-privat, għandek il-qatt dejjem nieżel. Il-Ministru ta' Għawdex appella lil aktar kumpaniji biex ma jaqtawx qalbhom ikomplu jespandu u jkomplu jħadmu aktar Għawċin magħhom.